Bernard Grech jinsab f'paniku dwar in-nuqqas ta' appoġġ li għandu mill-pubbliku, dan tant li wasal biex jagħmel kompetizzjoni bejn id-deputati tal-Partit Nazzjonalista. Bħal konkorrenti f'xi kompetizzjoni televiżiva li d-deputati tiegħu Grech qed itihom il-punti. Dan skont kemm jagħmlu share il-posts u r-ritratti li jtellaqu fuq Facebook. Din is-sistema urtat ukoll dawk id-deputati illi taw it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista lil Bernard Grech u li issa qed jitrattom bħal tfal żgħar tal-iskola li joqogħdu bravi ħalli jġibu l-punti u fl-aħħar tal-ġurnata jiġu regalati b'xi stilla. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif din l-iskema ta' punti bejn id-deputati nazzjonalisti qed tkun deskritta bħala waħda infantili u redikola. Iżda din is-sistema hija waħda mill-ewwel idejat ta' Chris Pereġin, l-eks editur tal-Love in Malta u li Grech ħadu miegħu biex imexxilu l-kampanja. Fil-fatt il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif din is-sistema iktar adattata għal xi skola tan-nuna qed titħaddem minn Pereġin innifsu u t-tim li għandu miegħu. Sorsi mill-imkejjen tad-Dar Ċentrali qalu ma' One News kif din is-sistema infantili mhux tindirizza b'suċċess l-apatija ta' deputati nazzjonalisti f'attivitajiet u kampanji ta' ġbir ta' fondi organizzati mill-Partit Nazzjonalista. Għalulna kif din is-sistema qed issarraf fi żjed ostilità lil fazzjonijiet għandhom lejn il-kap Bernard Grech. Dan hekk kif kemm dawk li tefgħu hemm u dawk li kienu jappoġġjaw lil min Grech ħadlu postu issa qed iħossuhom it-trattati tat-tfal mill-kap nazzjonalista.